Taljan ta' 40 sena u li jaħdem fil-qasam tal-kostruzzjoni sofra feriti gravi wara li incidentalment inqabad bejn żewġ inġenji waqt li kienet isir xi xogħol fit-triq San Geraldu f'San Pawl il-Baħar. L-inċident seħħ għal-ħabta tad-9 ta' filgħodu meta fil-post qrib il-klabb tal-water polo tas-Sirens kienu qed isiru l-aħħar tħejjiet għal ġurnata oħra ta' xogħol. Iżda għal xi raġuni Taljan m'għandunax li waħda mill-inġenji kienet mixja fid-direzzjoni ta' inġenju ieħor li kien imtella fuq is-saqajn ta' appoġġ bil-konsegwenza li junqabad bejniethom. Il-kollegi tiegħu ċemplu immedjatament tas-servizzi ta' emerġenza. Fil-fatt fil-post waslu l-pulizija u tim mediku b'ambulanza li ta' l-ewwel għajnuna qabel ma Taljan ittieħed l-isptar Mater Dei hemm kien iċċertifikat li qed isofri minn feriti gravi. Fil-post tal-inċident evidenti xokk fuq il-kollegi tar-raġel fost biża' li hu seta' weġġa' aktar serjament. Madankollu ma serħu xi ftit moħħhom meta waslet l-aħbar mill-isptar li ma jinsabx fil-periklu li jitlef ħajtu iżda f'kundizzjoni gravi aktar x'kawża ta' xi ksur. Aktar investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.